L-inkwatru titolari tas-santwarju ta' Ħażabbar igawdi devozzjoni kbira mhux biss mill-poplu Żabbari, iżda anke min-nies barra l-belt Ħompex. Il-pittura xogħol l-artist Alessio Erardi tmur lura għal 303 snin u dan l-aħħar ġiet irrestawrata. Ix-xogħol ta' restawr fuqha sar minn Pier Buġejja li ilu sa minn Ottubru jaħdem fuqha. Kif jispjega tajjeb l-Arċipriet ta' Ħażabbar, din il-biċċa tarti barokka kien jixir ila li sirila restawr sabiex tibqa' titgawda. Beda 3 snin ilu niżinnieh biex friġinieħ pellegrinaġġ, ħarġet tieni darba li kien ħareġ mat-toroq ta' Ħażabbar. Jaħsib tagħna kien mbagħad li jsir ir-restawr tiegħu. Ġewwa kwadru antik, ġieli sar xi restawr xi interventi fl-modi, imma llum ovvjament nafu bil-mezzi li għandna ta' restawr jista' jsir restawr aktar b'saħħtu. Dan l-inkwatru huwa meqjus importanti għaliex permezz tal-koronazzjoni tiegħu kien ta' titlu ta' santwarju lill-parroċċa Żabbarija. Dan l-inkwatru li se jitpoġġa dal-waqt f'postu bħalissa qiegħed ikun ammirat iżjed mill-viċin minn dawk li jżuru l-Knisja. Fil-fatt l-Arċipriet jisħaq fuq dettall interessanti li mill-bogħod mhux lakemm tinduna bih u grazzi għar-restawr li sar issa ħareġ iktar is-sinifikat tar-rit reliġjuż wara il-Madonna tal-Grazzja. Fl-modi fuq sider il-Madonna kien hemm impittra bħal biċċa drab bajda u li tlabna saret waqt aktar tard tlabna l-kuri b'tamna rikors għal-restawr tiegħu jekk din tistax titneħħa. Vat neħħejnija biex issa il-kwadru anke l-Madonna ġiet tidher kif kienet oriġinarjament 300 sena ilu. Ġieri fejn tidher anke kif semmejt kif forsi taf inti wkoll dirhom anke tar tal-ħalib mis-sider tagħha li jfissru wkoll il-grazzi li hija x-xerre.